Il-proposta sabiex is-settur tad-distribuzzjoni tal-enerġija jkun liberalizzat mhix kwistjoni ta' għażla, imma pjan Ewropew li għandu jidħol fis-seħħ fi żmien ftit snin. Tant illi fi kliem il-Malta Chamber, il-pjan min-naħa ta' Malta kellu jkun lest din is-sena biex fl-2024 ikun preżentat lill-Ewropa bilan il-liberalizzazzjoni tad-distribuzzjoni tad-dawl issir kif suppost. Waqt il-programm Perspettivi fuq Net Television, il-kap eżekuttiv tal-Kamra tal-Kummerċ Marta Sportelli insistiet li dan il-pass missu ttieħed mill-Gvern sena ilu. Istat ikun il-Partit Nazzjonalista li mill-Oppożizzjoni imbotta din l-idea tant importanti bil-Gvern jibqa' jopponiha. Inti meta jkollok il-liberalization dejjem se jgawdi il-konsumatur. Xi tfisser liberalization? Liberalization tfisser illi inti bħala konsumatur għandek id-dritt illi tagħżel minant min se tixtri. U aħna nafu illi fi kwalunkwe ġeneru, kull meta inti għandek il-fakultà illi tażel minn fejn tixtri, l-ewwel net min ikun qiegħed jipprovdi s-servizz ħajara li jagħtik l-aħjar servizz għaliex jibża li inti tmur għand il-kompetitur tiegħu. Mela fuq livell ta' kwalità, il-kwalità għandha tittejjeb. Però wkoll fejn jidħol il-prezz. F'din l-intervista, Marta Sportelli qalet li l-Kamra tal-Kummerċ kienet diġà rikkomandat din il-proposta darbtejn lill-Gvern, darba qabel l-elezzjoni ġenerali u darba qabel il-budget tal-2023. Il-punt tal-liberalizzazzjoni huwa punt importanti, huwa punt li jrid jittieħed bis-serjetà, mhijiex xi ħaġa li tista' ssir millum għall-għada u għalhekk huwa importanti li anke aħna bħala pajjiż nibdew naħsbu għalija millum għaliex apparti li setenna innaqsu l-issues illi għandek ukoll il-fatt li dan irid ikun parti minn pjan holistiku u jrid jiġi maħsub minn qabel, jrid jiġi maħsub b'mod tajjeb għaliex kulħadd jaf illi meta għandek sistemi ta' distribution m'intix ħataqbad tibdilhom minn sena l-oħra, ma tistax toqgħod tibdilhom sena wara oħra jew 5 snin wara 5 snin. Marta Sportelli spjegat li l-mudell ekonomiku li qed juża l-Gvern ta' Roberta Bela li rażida enormi fil-popolazzjoni diġà qed joħloq problemi li qed narawhom ta' kuljum fosthom it-traffiku, il-qtuħ tad-dawl, l-iskart li mhux jinġabar fil-ħin kif ukoll il-problemi fid-dranaġġ. Għalhekk jeħtieġ il-Gvern jadotta mudell ekonomiku ġdid li jindirizza l-problema fil-popolazzjoni. L-issue tal-overpopulation mhix xi ħaġa li bdejna niddiskutuha issa. Inna niddiskutuha aħna bħala msieħba soċjali, partikolarment anke bħala Kamra tal-Kummerċ, ilna ħafna ninsistu fuqha illi aħna l-pajjiż huwa li hu 300 u ftit square kilometer, ċuċata żgħira, aħna żgħar wisq, mela rridu naraw kif se nagħmlu l-ekonomija b'tali mod illi jkollha l-inqas stress fuq dak illi jagħmlilna differenti minn pajjiżi oħrajn. Il-Partit Nazzjonalista ilu snin jitfa' pressjoni fuq il-Gvern biex ibiddel il-mudell ekonomiku. Iżda dwar dan jidher li f'Kastilja m'hemmx qbil b'Roberta Bela jirreżisti l-bidla u l-Ministru tiegħu tal-Finanzi jgħid li jekk il-mudell ma jinbidilx, il-popolazzjoni se tisplodi għal 800,000 persuna.